Iżi, semmija ta' Radio Marija jina Fader Brian Ġeranse un nilqakom għal program Hello Kellimni fil-program tiegħi tagħna u tagħkom iżi semmija niltaqgħu ma' mistednin illi għandhom xi ħaġa xejdunna, xi esperjenza tal-ħajja, xi interess partikolari u waqt li nitalmu minn għandhom il-sabiħ tal-ħajja u tant interessi u tant talenti illi insibu fis-soċjetà tagħna li fuq kollox dawn it-talenti huma id-doni illi Alla jtina stess sabiex ma npoġġihomx fil-kexxun imma sabiex nikbru aħna u ngħinu lil ta' madwarna. Illum miegħi għandi lil Duncan Brinkat. Insellimlek Duncan. Insellim lilek Father Brian nis-semmija ta' dan l-istazzjon u dan il-programm. Grazzi ħafna, grazzi li lqajt l-istadina tiegħi, Duncan ta' vinti jiena. Kif semmija il-kappellan tal-Kalkara, u meta ġiet il-Kalkara, u sirt nafek, sirt naf ukoll il-passjoni tiegħek kemm għall-raħal tal-Kalkara, kif ukoll fuq kollox xi dak li jaqgħod il-Kalkara kollu il-patrun San Giuseppe. Allura xtaqt li r-riċerka tiegħek, l-istudju tiegħek, il-passjoni tiegħek fuq il-Kalkara u fuq il-parroċċa taqsam ma' semmija tagħna l-Kalkara. Popolazzjoni kemm il-Kalkara? Kalkara pala proporzjoni hemm 3,000 ruħ illum il-ġurnata. Ara jiena dejjem ngħid illi issa li qed nidra mhux ħażin issieli tliet xhur, illi l-Kalkara popolazzjoni konsidrata żgħira. Imma l-medda tal-arti hija kbira inkredibbli, jiġifieri għandek in-naħa tar-Rinella, għandek in-naħa tar-Rikażli, għandek in-naħa ta' Smart City, għandek in-naħa ta' Bigi, jekk ma tmux bil-karozza u tgħaddi xewħin, m'għandekx ċans timxi. Ekku, fil-fatt, il-Kalkara ngħidu hekk. Pala popolazzjoni ma' żmien ma' varjax ħafna, jiġifieri bdiet b'xi popolazzjoni pala parroċċa ngħidu hekk xi 700 ruħ, 800 ruħ. Imma ma' żmien żdiedet għal pratikament 2000 ruħ, baqgħet naqa' kostant kemm niżlet xi ftit fi żmien il-gwerra, x'il-Kalkara kienet wieħed mill-arpostijiet bombardjati fi żmien il-gwerra, iżda mbagħad dal-aħħar ftit żmien żdiedet għal 3,000 ruħ minħabba binji ġodda li hemm. Kif qed tgħid jap inti s'intendi il-meda tal-Kalkara hija waħda kbira ħafna. Għaliex tibda proprju ma' ġemp il-Birgu biex ngħidu hekk u tibqa' dejja fuq il-peninsula dik li hija ta' Bigi ħanejdu hekk u anke tibqa' sejra saħdej Rikażuli, fil-fatt hija l-uniku raħal ħanejdu hekk li għandu żewġ daħliet fil-port il-kbir li huwa x-xatt tal-Kalkara u d-daħla l-bajja tar-Nella. U tibqa' testendi ruħha sa fejn hemm il-kunvent tal-Patrijiet tal-Kabuċċini li hemmhekk tmiss mal-parti ta' Ħażżabbar ħanejdu hekk l-iktar eżatt preċiż. U tibqa' llum il-ġurnata għal dik li hija magħrufa bħala Smart City li sa ftit teżmin ilu kienet anke żona industrijali ta' Rikażuli, hemmhekk kollu nistgħu ngħidu kollu mhux biss mal-Kunsill tal-Kalkara imma anke mal-periferiji tal-parroċċa. Għalhekk nistgħu ngħidu l-Kalkara bħala lokalità kbira, hija waħda kbira, il-popolazzjoni hija waħda mhix daqshand kbira, jew fil-fatt mill-iżgħar irħula li nsibu fejn jidħol popolazzjoni tal-lokalità, allura densità hija xi waħda naqra żgħira ħanejdu hekk meta kkumparat ma' xi rħula oħra jew bliet oħra tal-madwar. L-isem Kalkara dan kien u l-arma tagħha, il-fjamma, xi jfissru. Eżatt, il-Kalkara kif forsi ħafna nies jistgħu jintebħu, ġejha mill-kelma l-Kalkara tal-ġir, ġejha mill-kelma Latina calce li tfisser ġir fil-veru sens tal-kelma. U għalfejn għax il-Kalkara konna nsibu kalkara tal-ġir minn żmien il-qedem. Fejn illum il-ġurnata hemm il-knisa parrokjali daka huwa wiet, illum il-ġurnata jiġifieri għalkemm hemm il-bini fi żmien il-modi kien wiet fil-fatt, u hemmhekk kien isir il-ġir. Il-ġir minnu nnifsu biex jinħadem biex isir irid tintuża l-fjama tan-nar. U l-istema tal-Kalkara hija proprju skudett ħanejdulu hekk. Nofsu blu u nofsu deb u fil-parti ta' deb hemm din il-fjamma għalfejn. Il-blu huwa x-xatt tal-Kalkara, il-baħar tal-Kalkara. Il-ġmiel tal-baħar, il-veduta spettakolari tal-baħar u mbagħad is-swar u l-port il-portijiet. Il-deb huwa r-raħal ħanejdu hekk tal-Kalkara, l-bini li hemm dak kollu li hemm l-fortifikazzjonijiet kif semmejta jeb inti. U l-fjamma hija proprju dak li fakkarna li fil-Kalkara kien jinħadem il-ġir. Id-dawra mbagħad ta' barra hija l-kulur aħdar li huwa l-kulur tradizzjonali ħanejdu hekk tal-Kalkara li jintuża f'diversi avvenimenti fostom ir-regatta nazzjonali eċetera eċetera. Il-Kalkara dejjem kien magħruf bil-kulur aħdar li huwa pratikament il-kulur tar-raħal ħanejdu hekk. Mela, nibdew fuq da kemm tmur lu kif tmur lura jonkel kemm tmur lura l-istorja tal-Kalkara, l-ewwel sejbiet li jindikawna illi f'din iż-żona f'din il-biċċart kien hemm ejja ngħidu hekk xi ħadd li ra potenzjal ħanejdu hekk jew ra l-ewwel forsi abitazzjoni tiegħu jew l-ewwel port posta kult għax ma tafx inti ħafna l-postijiet jew posta kult jew inkella abitazzjoni. Kemm imur lura fil-Kalkara? Il-Kalkara kif semmejna hija
id-daħli tagħha huma parti mill-port il-kbir. Il-port il-kbir ta' Malta dejjem kien meqjus bħala ħanidwek il-bennjena ta' ċiviltà Maltija. Fejn fih il-baħara li anka ġew minn postijiet barra minn Malta, sabu kien minħabba d-daħliet li fih huma kif huma kien mill-Maltempati li kien jeżistu fil-Mediterran dak iż-żminijiet u kien anka minn diversi affarijiet oħra li toffri n-natura hemm barra. Insibu li l-Kalkara bħala l-ewwel żewġ daħliet ngħidu hekk tal-port il-kbir ilhom minn żmien imbiegħed ħafna. Postijiet fejn il-persuni jgħixu, il-persuni jużaw l-art għall-bidja, jużaw il-baħar fejn jidħol is-sajt. U dan wassal biex fil-fatt saru diversi sejbiet interessanti ħafna li ġalluna naħsbu li ċiviltà hemmhekk ilha għall-eluf u eluf ta' snin. Propju waħda mis-sejbiet interessanti ħafna kienet fl-erja ta' Bigi. Bigi li qabel fi żmien l-Ingliżi kien sbtar navali, iżda għandu storja twila ħafna, l-lum huwa magħruf minħabba li hemm iċ-ċentru ta' xjenza l-esplora l-lum il-ġurnata reġa' ġie riġenerat, hemmhekk meta kienet qed jinbena l-isptar propju ġewhom ħafrin xi partijiet minn dan l-isptar biex jitilgħu wings partikolari fil-ġnub, instabu fil-fatt kolonni msejħin bħala ċippi ta' żmien l-Eġizzjani. Il-probabilità li dawk ma kienux hemmhekk fil-post ma' żmien imma jidher illi dawn inġabu b'xi mod jew ieħor ma' żmien jitinbeda propju tqiegħdu hemmhekk fil-post. Barra minn hekk f'żoni iktar imbeda propju fil-periferija tal-parroċċa naħa ta' dik li msejħa l-erja ta' Santa Dominka. Fis-snin 80 meta kienu qed jinbnew diversi binjiet tal-gvern, ħanidulhom hekk binjiet pubbliċi. U kienet issir tħaffira l-pedamenti, instab epoġew, interessanti ħafna, iva, epoġew, jiġifieri ħanidu hekk post ta' kult taħt l-art, li anka kien jintuża ma' żmien biex jindifnu anka ċertu persuni, u fih b'mod interessanti ħafna nsibu wkoll figuri interessanti ta' nies li jitolbu imnaqxin fil-blat hemm taħt, fosthom il-famuża figura ta' Orient figure bl-Ingliż jgħidu l-ġifieri ta' saċerdot il-kbir se jaħlu jitrid. Preċiż. Interġezzjoni. Eżattament. Dak jwassalna biex nifmu li dak iż-żmien meta inti kien ikollok dawl l-opoġew kien ifisser li bil-fors li hemm komunità li qed tgħix ma' dik id-dawra u dak ifisser li l-Kalkara bil-fors kien hemm dil-komunità għaddejja f'dawk iż-żminijiet. Dan minn barra mbagħad il-famuża kappella Knisja tas-Santissimu Salvatur li ħafna nies jafu biha, li hija kappella li tmur lura għal ħafna u ħafna snin. Dik li hemm illum ibniet fl-1600. Iżda qabilha jingħad li kien hemm anke kappella li jmorru lura iktar anke mis-sena 1487. Jiġifieri anke qabel ma wasla tal-kavallieri. U għalfejn kien hemm dil-kappella bil-fors minħabba li kien hemm l-bdiewa jgħixu mal-inħawi bl-irsiset tagħhom li kienu jagħmlu użu sintendi b'mod spiritwali dak iż-żmien ta' din il-kappella, kif ukoll minħabba li l-Kalkara minn dejjem kienet magħrufa kemm għas-sajjieda li jgħixu hemm, iżda wis iktar għal żewġ affarijiet interessanti ħafna li huma l-barklori dawk li jaqtfu id-dajes u iktar minn hekk anke il-bennejja tad-dajes stess. Il-Kalkara minn dejjem kienet l-iktar post magħruf f'Malta fejn jibnew id-dajes. Probabbilment huwa l-iktar port kenni. Eżattament. Minnhom kollha speċjalment illum meta jkollok ġieni tal-Baħar Żgħar. Eżattament. Iktar ken partikolari x'ma jfilħux għat-taqlibiet tal-maltemp. U dik kienet xi ħaġa li baqgħet ma' żmien sħiħ illum il-ġurnata ftit tinsab din it-teknika llum il-ġurnata spiċċata ħafna drabi minħabba anke l-użu l-spiċċa ħafna drabi l-użu tal-injam, eċetera. Biss il-mod tradizzjonali ta' dajsa Maltija u l-mod tradizzjonali ta' kif kienu jinbnew id-dajes dejjem baqa' l-Kalkara u kienu diversi dawk li żgur li xtraw dajes partikolari mill-Kalkara. Laħdin nitkellmu propju fuq dan il-punt. Irrid insemmi, pereżempju, xi ħaġa interessanti ħafna li hija il-famuża dajsa tal-Latini Lawċija ta' Għawdex li dika fil-fatt ġiet mibnija minn nies Kalkarizi li stabbilixxew ruhom Għawdex. Fil-fatt, anka l-isem stess li hija ta' dajsa tal-Latin stess, l-isem Sagra Familja x'hekk kien jisimha propju minħabba l-fatt ta' San Giuseppe il-patrun tar-raħal tal-Kalkara u għalhekk issemmi għal dak il-mod. Ġifieri nistgħu ngħidu li l-Kalkariżi minn dejjem kellhom din il-famuża sena tal-bini tad-dajes u li baqa' għaddejjin biha minn żminijiet imbeda. U dak wassalna biex ngħidu l-komunità tal-Kalkara hija waħda antika ħafna li ilha ġejja minn ħafna żmien. Semmiet il-Kappella tas-Salvatur, kappella ħelwa.
Meta tara minn barra jiena dejjem affaxxinatni li minn barra jisek qed tara Burġ Ġebel. Ekku. Bla struttura ta' xejn daqs li kieku kien hekk xi darba di xi struttura mibnija, jisu xi darba teżet waqa' kollox ukoll ma' fadal Burġ. Imma tidħol ġewwa. U tara din koppla ma' magħmula kemm min ottagonali. Ottagonali. Eżatti. Ottagonali wkoll li fa' kruna fi żmien il-Crusaders ukoll ġifieri hu xi ħaġa binja li kienet tipika tal-ospedalieri jew inkella l-Crusaders tal-art imqazza. Għad tidħol ġewwa speċi insa dak il-Burġ Ġebel rajt war u tara. Huwa normali li jint kif semmejt li inti probablement hux hekk qabel l-knisa l-hemm illum kien hemm knisa oħra jew inkella iktar żgħira, għax hija normali inti fejn ikollok post sagru li iktar l-iktar jittieħed struttura minn oħra iktar reġent, iktar minn struttura antika struttura oħra floka. X'in l-istorja tagħha? Il-Kapella ta' Salvatur li qedem diskussjoni li għandna tagħha hija kif diġa semmejt għall-1487. Li jenat li kien hemm kappella qabilha dika. Li ġara insibu miktub fil-istorja ġifieri li fi żmien il-kavalleri, propju eżattament ftit ta' żmien qabel l-assedju l-kbir, Lavallet, il-Gramastru Lavallet, kien ordna li din il-kappella ta' Santissimu Salvatur titwaqa'. U titwaqa minħabba l-fatt illi il-peninsula ħanidu hekk ta' bigi il-peninsula li kienet magħrufa dak żmien San Salvatore, se intendi minħabba l-isem tal-kappella. Li tiġi naqra fil-oli fejjet il-Kalkara, kien tiġi eżatt bidritt il-fortifikazzjonijiet tal-Birgu. U dak, skont il-Gramastru Lavallet, kienet jaħseb illi s-intendi it-torok meta kienu se jiġu jattakaw il-Birgu, u propju veru attakaw għax hekk naraw il-mappa ta' żmien l-assedju l-kbir. It-torok kienu għamlu l-kampijiet tagħhom f'dik iż-żona, u Lavallet kien s-intendi beża li din il-kappella kienet se tkun tarka biex jistaħbew wara t-torok u bekk. L-oli u xek li jiġi mal-ponta ta' s-swar tal-Birgu zgu. Preċisu, jiġi eżatt kollox bidrit. Allura Lavallet pratikament iddeċieda illi waqa' din il-kappella. Leġenda sabiħa u antika li teżisti hija propju li kif intrebaħ l-assedju l-kbir, Lavallet reġa' mar fl-istess inħawi ta' fejn kien hemm din il-kappella, qabad ix-xabla tiegħu, deffisha mal-art fil-ħamrija li kien hemm, niżel arkub teħ għax din ġiet forma ta' salib. U għalu talba ta' ringrazzjament il-Alla li prattakament intrebaħ dan l-assedju. U xi ħaġa l-kemm hija leġenda, imma mażmien, fl-istess post fejn ġra din iġrajja, kien imbena monument żgħir ħanidu hekk fuq kolonna ta' salib fuqu biex tfakkar din il-famuża ġrajja, sintendu mbagħad żmien il-gwerra, eċetera, fil-Kalkara kellna diversi affarijiet li kienu spiċċaw inqerdu totalment, waħda minnhom kienet propju dan is-salib partikolari din isemmu fil-fatt s'issa dan il-monument għadu qatt ma ġie mibni. Imma dik kienet ħanidu hekk xi ħaġa ħelwa li ġrat. Wara l-assedju inbniet b'mod ħafif, iżda mbagħad iktar tard inbniet il-kappella li hemm illum il-ġurnata fuq disin tal-famuż arkitett Lorenzo Gaffa. Hija mibnija b'stil naqra differenti minn kif nafu aħna. Fil-fatt issa kważi ħanejdu hekk knisja li tixbaħ ħafna dik l-inbniet fejn tidħol sarrija minħabba li ġejja mod differenti, iżda ġejja b'mod ottagonali minn ġewwa. U qatt ma ġiet irranġata minn dak iż-żmien imbagħad. Għalhekk baqgħet kif inhi bil-koppla minn aranterna ngħidu aħna, eċetera, eċetera. U għandha storja interessanti ħafna wara bħala kappella ta' Santissimu Salvatur għalfejn. Għax dina l-istorja tagħha ġejja minħabba l-fatt li dik li nbniet illum il-ġurnata nbniet mill-familja Biki. Il-familja Biki kienet familja li. Eżatt, dawna kienu kavalleri li ġew mill-Italja illi pratikament xtaqgħu jkollhom residenza tagħhom Malta. U tefgħu mal-ewwel għajnehom propju fuq il-peninsula ta' Biki. Dak iż-żmien mhux il-peninsula ta' Biki kien isimha ma' San Salvatore, s'intendi, u hemmhekk qalu hawnhekk nibnu residenza tagħna u bnew dik li hija Villa Biki u bnew propju fit-tarf ta' din il-peninsula, allora wieħed jista' jimmaġina x'veduta kellhom prattikament f'din l-erja kollha. Iddeċidew fil-fatt illi jibnu din il-famuża kappella. Hemmhekk mill-ġdid ħalli tkun parti mill-istess żona ħanejdu hekk. U fl-istess ħin, sfortunatament, Fra Mario Biki kien miet tsijuħ, u dan għandifen fl-istess kappella hemmhekk. Illum il-ġurnata għadna nsibu bust tiegħu monument fl-istess kappella illi jifakkar li dana kien miet hemmhekk. L-erja kollha ta' madwar il-Kappella tas-Salvatur kienet kollha taqa' benefiċjat tal-istess kappella.
jiġifieri diversi binijiet li kien hemm kien ukoll proprjetà tal-istess kappella, kien hemm anke skużani, kien hemm anke l-eliqi tad-dawra li kienu jagħtu l-qbiela briss l-istess kappella. U fil-fatt minħabba fek din il-kappella kellha r-rettur tagħha, kien isiru qudiss fiha, ma kienux isiru sagramenti kollha x'dak iż-żmien is-sitwazzjoni kienet differenti biex jistgħu jsiru ċertu sagramenti. Imma kienet kappella interessanti ferm fil-fatt fiha, minn barra diversi opri konna nsibu, konna nsibu il-famuża pittura titulari li kienet tal-pittur magħruf Mattia Preti. Din il-pittura pratikament kienet imbagħad ġiet misruqa minnaħa tal-Franċiżi meta dawn bdew jidħlu fil-kappelle u l-knejjes differenti li kien hemm u bdew jieħdu ċertu affarijiet, waħda minnhom kienet din il-pittura tal-Mattia Preti illi ttieħdet u jingħad li tinsab fuq dak il-bastiment li kien itqal li ere u mbagħad fosta baħar eċetera. Iktar tard imbagħad kienet saret pittura oħra ta' Madjona li kienet pittura temporanja. Din il-kappella minħabba l-popolazzjoni tal-Kalkara dejjem tikber. Pratikament spiċċat illi bdew jattendu iktar nies ġo fiha u anke ngħatat it-tilu ta' viċi parroċċa, sakemm eventwalment imbagħad bdiet tinbena l-ewwel parroċċa tal-Kalkara. Qatt ma serviet bħala parroċċa il-kappella ta' Salvatur, ħalief perjodu żgħir fi żmien il-gwerra, meta fi żmien il-gwerra waqgħet il-knisja parrokjali, sakemm inbniet il-knisja parrokjali preżenti. Għamlet ftit żmien bħala servit para parroċċa iva. Servit ftit żmien żgħir, sakemm imbagħad instab maħżen li llum huwa dak li huwa ċentru parrokjali preċiż biex hemmhekk bdew isiru sagramenti għal ftit snin, u mbagħad inbniet tlestet il-knisja parrokjali preżenti u pratikament tlestet minn kollox u bdiet minn hemmhekk jiġifieri x'isma ta' kollu. Jekk tinnota eżatt isu l-iktar żoni wkoll antiki tal-Kalkara huma lejn is-Salvatur. Pala binniet, ġifiri il-knisja parrokjali fejn illum issa naslu għalija, ġifiri għandha hija l-iktar pratikament żona kważi fil-periferija ta' kif kibret illum il-ġurnata li dajsa bil-mod il-mod imdawra minn kull imkien il-knisja parrokjali, imma issa meta naslu kif bdi minn fejn ħarġet pala parroċċa u fejn bdi il-knisja parrokjali. Ijen ċertu distanza minn fejn hemm il-knisja tal-lum. Kif bdiet, jiġifieri minn fejn ħarġet nibdew hekk il-Kalkara bħala żona bħala viċi parroċċa l-komplement u l-ewwel knisja parrokjali kif wasalna liha? Iva, fil-fatt nistgħu ngħidu li d-dawra tal-Kappella tas-Salvatur u t-toroq l-antiki tal-Kalkara huma toroq li fihom hemm binjiet li jagħtu għal bosta bosta snin, jiġifieri nafu binjiet li huma anke tal-bidu tal-kavallieri, jiġifieri ftit wara l-assedju l-kbir, għandna binjiet tal-1600, binjiet anke tal-1700, jiġifieri. U dan wasal biex nafu li pratikament iċ-ċentru tar-raħal ħanejdu hekk kien madwar il-Kappella tas-Salvatur dal-binjiet li kien hemm u l-irċis qed kollha mad-dawra. Ix-xatt tal-Kalkara fejn illum il-ġurnata hemm il-knisja parrokjali kien aktar pratikament post ta' sajjieda. U anki, mod interessanti nsibu ġili miktub, anka ta' xi villeġġanti li kienu jiġu kienu jiġu diversi persuni, eżatti, minn bliet differenti, anka ta' dawra, anka f'xiftit imbeda, ġifiri, li kienu jiġu hemmhekk il-Kalkara għal-villeġġatura ħnejdu għak tagħha. Dan din nitkellmu żminilu, jiġifieri mhux qed nitkellmu f'dal-aħħar perjodu. Kienet xi ħaġa interessanti tantu hekk konnet insemmu il-Kappella tas-Salvatur. Kappella tas-Salvatur, pereżempju, kellha festa interessanti ħafna. Kienet issir fis-sitta ta' Awwissu jum is-Santissimu Salvatur. Imma kienet ukoll interessanti minħabba l-fatt li kien hemm il-famuża festa li matula kienu jitqasmu ħobs jissejjaħ Għażiela. Dan il-ħobs jissejjaħ Għażiela kien jitqassam lill-foqra u lin-nies li jkunu qegħdin għal din il-festa, u tantu hekk il-knisja parrokjali li hemm illum preżenti, l-arja l-art li fuq għamrin din il-knisja hija tissejjaħ tal-eżili, proprju minħabba l-fatt li kien jitqasmu dan il-ħobs jiġifieri hemmhekk. Imbagħad li ġara kien li ma' żmien il-popolazzjoni tal-Kalkara dejjem bdiet tikber. Għalfejn għax in-nies bdew isubuhom komdi, niftakru li fi żmien imbagħad meta ġew l-Ingliżi. L-Ingliżi mhux biss stanew il-parti ħanejdu hekk tal-port il-kbir bix-xogħlijiet, bil-kummerċ, proset, eżatti. U s-servizzi li kien hemm. Eżatti, minn tul tip li kien hemm mhux hekk. Imma propri kien hemm anke tarzna da tiżdied, eċetera. U l-post tal-Kalkara ħanejdu hekk kien post interessanti x'kien
viċin il-baħar, kien viċin l-eliqi, viċin il-natura. U dak kien ifisser ċertu nies bdew jiġu jgħixu hemmhekk minn posti differenti. Iżda barra minn hekk, l-Ingliżi wkoll irnexxilhom jittrasformaw il-palazz ta' Bigi, il-villa Bigi ħanejdulek, fis-sptar navali. U dak beda jwassal għall-kummerċ mod ieħor u n-nies jaħdmu anke l-isptar navali Maltin minn hemmhekk stess. Qabel ma nkomplu l-era Ingliża u naslu kollu mbagħad kif bil-mod il-mod il-kalkara saret parroċċa. Ħarri fu pawża mużikali naf illi il-Benjaminu tal-parroċċa tagħna, tal-parroċċa tal-Kalkara u San Giuseppe, naf id-devozzjoni kbira li għandek San Giuseppe, l-or bixxiera għajd li ntintroduċija inti u għaliex għatan tal-qalbek. Din hija diska interessanti jisimha Joseph Song. U hija moment fejn San Giuseppe qed jistaqsi lilu nnifsu imma l-fejn mulej għażilt lili. U naħseb dik xi ħaġa sabiħa ħafna San Giuseppe huwa nemmen il-qaddis tagħna għax huwa l-qaddis illi għandna nħarsu leh bħala dak il-bniedem li Alla fdalu xi ħaġa, fdalu missjoni u qdija mill-bidu sal-aħħar. U naħseb li kulħadd jista' jara lil nnifsu fil-figura ta' San Giuseppe li Alla fdalu missjoni u m'għandux għalfejn finalment isaqsi għalfejn jien mulej, anzi grazzi mulej tal-missjoni l-tajtli. Jien naħob ukoll f'San Giuseppe nara l-bniedem milli iva ħolhom sema qobda u wetta. Għalikom eżi s-semmija ta' Radio Marija Joseph Song. This baby in my arms sleeping now so peacefully the Son of God. The angel said, how could it be? Lord, I know he's not my own, not of my flesh, not of my bone. Still, Father, this baby be the son of my love. Father, show me where I fit into this plan of yours. How can a man be father to the Son of God? Lord, for all my life I've been a simple carpenter. How can I raise a king? How can I raise a king? He looks so small, his face and hands so fair. And when he cries, the sun just seems to disappear. But when he laughs, it shines again. How could it be? Father, show me where I fit into this plan of yours. Can a man be father to the Son of God? Lord, for all my life I've been a simple carpenter. How can I raise a king? How can I raise a king? How could it be? This baby in my arms, sleeping now so peacefully, the Son of God, the angel said, how could it be?
Iżi, semmija ta' Radio Marija jina Fader Brian Ġalanse u nilqakom għal program Hello Kellimni miej għandi il-Dangin Brinkat u għazin nitkellmu dwar il-kalkar, dwar l-istoria tagħha, dwar dak kollu li jagħmel dan ir-raħal gustuż, pittoresk fin-naħa tisfel ta' Malta, parti minnu jasew imdawra mill-baħar għalkemm il-kalkara kullimkien għandek veduti żbieħ, jiġifieri għandek orat, għandek id-dawra tal-baħar għandek ix-xatt tajjeb minn triq ix-xatt tal-triq il-Marina id-dawra kollha. Imma bħati kem il-darba t-mur in-naħa ta' Smart City, għandek umbat l-liqi, in-naħa ta' Cappuccini, għandek ħafna liqi dawruha. U il-konvent ukoll ta' aħna nafu Santa Liberata, Santa Barbara. Santa Barbara l-titular. Magħruf ħafna Santa Liberata. L-istorja tiegħu. Eh, le, bħala. Interessanti wkoll. Aħna ġew morlur issa, għal saftitilu issa wasal nażaż mill-Ingliżi, qegħdin nippreparaw kif żviluppat bħala parroċċa. Imma huwa kunvent sabiħ. Jiena wkoll qattejt żmieni żbieħ ta' ħajti fih fil-żmien li kont qiegħed nirrifletti jekk kien xi msejjaħ għal saċerdoti jew inkella reliġjuż. Kont immur spiss hemmhekk nitlob u nirrifletti fuq l-vokazzjoni tiegħi. Il-ġmiel tiegħu. X'inhi l-istorja tiegħu? Dak huwa t-tien l-iktar kunvent antik tal-Patrijiet Kapuċċini. U l-kunventi tal-Patrijiet Kapuċċini bħal diversi patrijiet oħra imma huma kienu l-iktar bħala patrijiet magħrufa li dejjem kienu fil-faqar, irridu dejjem ikunu għall-pleli, eċetera. Eżatt fil-periferija. Preċiż. Eżempju l-belt, il-furjana il-furjan il-periferija tal-belt. Għax huma kienu jibnuhom fuori le mura jgħidu, jiġifieri barra mis-swar tal-bliet. Allura l-periferija tal-kottonera, tal-bliet tal-kottonera, tas-swar tal-kottonera hija l-periferija tal-kalkara. Preċiż. Fil-fatt imbagħad dana kien imbena fuori le mura tal-birgu. U dak inkunvent interessanti ħafna minħabba l-fatt illi nibtu diversi devozzjonijiet ġo fih. U konvent mill-isbaħ li mbena fl-1700 xi ħaġa hekk. It-titular tal-knisja li hemm illum il-ġurnata huwa titular li Santa Barbara, imma devozzjoni qawwija lejn il-famuża Santa Liberata. Il-Santa Liberata hija korpsant. Korpsant għal-beneficju tas-semmija. Ġifieri, korpsant għal-beneficju tas-semmija huwa prattikament relikwa li normalment tkun sħiħa, jiġifieri skeletru sħiħ ta' martri, ta' persuna martri, li kienet natat l-isem ta' Santa Liberata f'dan il-każ, u kienet inġibet minn Ruma, mill-Vatikan, u saret festa kbira meta kien ġieda l-korpsant, saret purċissjoni kbira għal-ġol kunvent, għal-ġol il-Knisja. U minn dik is-sena li hemm baqgħet issir il-festa tagħha kull sena. U għandha devozzjoni speċjali din Santa Liberata. Iżda fil-kunvent mhux fil-kunvent fil-Knisja insibu wkoll devozzjonijiet oħra importanti ħafna. Devozzjoni sintendi lejn San Franġisk li huwa l-patrun tal-ordni, iżda nsibu wkoll famuża devozzjoni lejn San Ġuda tad-Dew. Li din hija devozzjoni interessanti ħafna, hemm statwa mill-isbaħ ta' San Ġuda tad-Dew hemmhekk u ħafna nies żgurja fuq din id-devozzjoni bis-santi li nxterdu ma' żmien u t-talb li jsir minħabba San Ġuda tad-Dew li huwa patrun ta' diversi affarijiet fosthom anke mart terminali krone. Preċiż. U dak allura hemm storja interessanti ħafna hemmhekk dejjem kienu waħdin mal-parroċċa tal-Kalkara għalkemm qatt ma serviet ta' parroċċa u nkella kienu parti ngħidu hekk knisa parrokjali. Tajjeb, mela ħallejna qabel il-pawża mużikali ħallejna żmien l-Ingliża, nsa ħallejna wkoll żminijiet li bil-mod il-mod il-kalkar qed tikber u minn fi xi parroċċa qed isir pressjoni biex isir parroċċa. Minn fejn ħarġet hux hekk. Iva, għal żmien partikolari kien hemm rettur tal-Kappella tas-Salvatur kien il-kanonku primiċerju Dun Giuseppe Zoppardi. Li dana kien minn Bormla. Iżda kellu devozzjoni kbira ħafna lejn il-patrun li ġib ismu San Giuseppe. U dana fil-fatt xtaq li l-Kalkara minħabba l-kobor tar-raħal li kien issir parroċċa. Nfakkar il-Kalkara dak iż-żmien kienet diġà għedtot ma' 700 minn mitruħ, fejn dak iż-żmien il-parroċċi normali kollha l-medja tal-parroċċi kienu 400-500 mitruħ, jiġifieri l-Kalkara kienet diġà ħafna bħala nies jgħixu hemmhekk fil-lokalità. U fil-fatt kien ftiehem ma' negozjant importanti Fortunato Golija, li dana għamil rikors kien fil-kurja, għamil talba il-kurja biex jagħti biċ-ċart li huwa kellu fil-Kalkara biex fuqha tinbena l-Knisja. Mhijiex l-istess art li llum fuqha naraw il-Knisja Parrokjali, imma art iktar il-fuq li tiġi fit-triq l-antika tal-Kalkara dik li sema Triq Irnella propju f'nofsa eżatt. Il-primiċerju Dun Giuseppe Zoppardi ħatar kumitat kien għall-bini ta' dan il-Knisja. U fil-fatt saret il-pjanta minn il-perit Guglielmo Attart u bdiet fil-fatt
ħanidwek timbena ftit-ftit fl-1890 fejn fit 22 ta' ġunju tpoġġitu d-birket l-ewwel ġebla u ġilisqof dakinhar u saret festa kbira hemmhekk jiġifieri biex ngħidu hekk. Komplew għaddejjin ix-xogħlijiet ta' din il-Knisja sakemm jidher li għall-1895 kienet l-esta u bdiet tiġi arredata bil-mod. Sakemm mbagħad fl-10 ta' Diċembru 1897 il-Kalkara saret parroċċa awtonoma bl-ewwel kappillan tagħha ikun Dun Giuseppe Ċangura. Din il-Knisja saru diversi opri interessanti ħafna. L-ewwel nies kienet knisja li kellha diversi opri fejn jidħol skultura fil-ġebla. Ġifieri konna naraw fuq l-artali madwar l-artali diversi skultura. Kienet knisja li sarilha l-paviment tar tal-Irħam wara ftit ta' żmien, knisja li nxtrala d-Damask, imma mhux biex saru mod speċjali diversi pitturi interessanti fil-artali tagħha. Nibda bil-insemmi l-iktar pittura importanti li hija t-titular. T-titular ta' Giuseppe Cali li juri il-patroċinju ta' San Giuseppe, għax fil-fatt jinsab San Giuseppe qed ħdeħ qed iżomm lil Ġesu, mhux fideħ imma ma' ġembu, Ġesu li jibes libsa ħamranija għax huwa redentur madwaru diversi kori tal-Anġli, isfel taħtom insibu mbagħad lil San Pietru u lil Fidi. Fuq naħa u fuq oħra ta' dajsa fil-Maltemp. U fil-fatt dik id-dajsa fil-Maltemp hija l-Knisja Kattolika li nafu anke Pietru. Eżatti, għandek il-Pietru u l-Fidi fl-aħħar tal-ġurnata. Eżatti wkoll, eżatti qed iżżomm l-Ewkaristija l-Fidi. L-qalba mhux hekk tal-Knisja. L-qalba tal-Knisja. Din dik hija riflessjoni tat-talba tal-Papa Leon 13 li kien għamel biex jitlob li San Giuseppe wara l-patroċinju tiegħu tal-Knisja Mqazza biex fil-fatt il-Knisja li tinsaf fil-periklu dejjem ikun hemm San Giuseppe jipproteġiha. Imma fl-istess ħin interessanti wkoll li tista' tingħaqad ħafna mal-kalkara li dija tad-dajsa li dija tal-baħar. Ġifieri dik kienet xi ħaġa interessanti. Dajsa ta' Pietru, dajsa ta' Kristu, għadde fil-Maltemp, il-Maltemp kif semmejt inti u l-Maltemp l-isfidi li teltaq magħhom il-Knisja u matul is-snin, iżda mod il-qalba tagħha l-Ewkaristija. Ekku. Il-Knisja tagħmel l-Ewkaristija u l-Ewkaristija tagħmel il-Knisja. U Pietru xek il-primattija u li ukoll bil-infitaħ tijaw ikompli jidderiġi l-Knisja fuq kollox li ta' Kristu. Fil-fatt Pietru jiet fuq it-tmun ta' dajsa fl-istess ħin għaxu huwa it-tmunier ħanidu hekk tal-Knisja Kattolika. Insibu mbagħad pitturi oħra saru minn Filippo Venuti, minn Giuseppe Cali wkoll, pereżempju l-Konċezzjoni ta' Filippo Venuti, il-Madonna ta' Rosario ta' Cali wkoll, hemm diversi pitturi differenti. Imma żgur li hemm pittura oħra li hija interessanti ħafna li hija l-qalb iż-żebbuġin din id-darba nista' ż-żebbuġ li hija l-pittura ta' San Filip ta' Ġira. Din hija pittura li saret b'ringrazzjament li sar u tles tal-bini tal din il-Knisja Parrokjali minn grupp ta' bennejja li kienu żebbuġin F.C. Liant Company, il-kumpanija tagħhom ħanejdu hekk, illi xtaqgħu jirregalaw xi ħaġa l-Knisja. U dawn proprju regalaw pittura l-artali ieħor fil-Knisja, pittura ta' San Filip ta' Ġira li huwa l-patrun ta' ħaż-żebbuġ. X'hemm interessanti f'din il-pittura? L-pittura li hemm interessanti hija li Granċa bil San Filip u San Giuseppe. Eżatt, fl-istess eżatt hemmhekk hemmhekk għadha bil-kontra. L-istorja tagħha li għandha sabiħ hija li hemm pittra minn pittur żebbuġi wkoll. Li huwa Lazzru Pisani. Lazzru Pisani fija din il-pittura nistgħu ngħidu ħareġ ħafna kuluri, interessanti ħafna, u propju diversi kritiċi tal-arti qisu din il-pittura bħala mhux biss il-kapolavur ta' Lazzru Pisani, iżda wkoll hija waħda mill-aqwa pitturi li qatt saru lejn l-aħħar tas-seklu 19. U dan minħabba kif qegħdin ngħidu il-panneġjar tal-ilbies tan-nies x'inhu ma libsin fiha, il-kuluri li hemm fiha, hija xi ħaġa interessanti ħafna. Barra minn hekk s'intendi fil-Knisja konna nsibu ħafna affarijiet u oġġetti tal-Irħam fosthom kanċell sabiħ tal-Irħam, art tal-Maġġur mill-Isbaħ tal-Irħam ukoll, konna nsibu pulptu maħdum mill-injam ġej forma ta' kalċi jisu kbir. Kellu wkoll kien hemm ukoll organi mill-isbaħ, kien hemm ħafna xogħlijiet oħra bħal lampiri, eċetera. Kienet knisja ħafna sabiħa. Ġejdu kienet li jiex inqerdet u xek. Eżattament. U hawnhekk nistgħu ngħidu li inqerdet bil-gwerra u kienet l-unika knisja u Malta li inqerdet b'mod totali. Spunżejr forsi s'intendi rigward l-istatwi ta' San Giuseppe li konna nsibu fiha. Din il-knisja kif eżatt saret parroċċa ġiet ordnata l-ewwel statwa kienet statwa ġejja minn Franza.
u kienet statwa tal-kina. Interessanti ħafna kien hemm San Giuseppe tiżomm il-bambin fideħ, l-istatwarju kienet jen Puccini u ġiet dekorata b'kollox mal-ewwel bil-lest bid-deb ħanejdu lajk minn Franza. Ġiet Malta ndurata ġifi. Iva l-esta, kienet l-esta wkoll. Ġara iżda li mażmien deċidew li din l-istatwa ma kienitx waħda kbira ħafna bħal għalkemm kienet life size ħanejdu lajk ma kienitx kbira ħafna għal kif xtaqwa l-Kalkariżi. U fil-fatt saret waħda fi snin 20 ta' Wistin Kamilleri. Statwa oħra, San Giuseppe tiżhom il-bambin, mhux fideh din id-darba, imma ma' jdeh, ma' ġembu, u dina kienet waħda. Tfajjel iktar infarfar, ġessu iktar tfajjel infarfar. Għax dina il-Kalkariżi ħobbu ħafna juru lil San Giuseppe bil-bambin iktar infarfar, anke minħabba l-fatt probabbli ta' titular li qed hekk. U l-interessanti hija li Wistin Kamilleri kien rebaħ din l-istatwa b'ritratt tagħha s'intendi, kien rebaħ konkors internazzjonali ta' statwi li kien sar ġewwa Franza. U dik kienet xi ħaġa interessanti ħafna. S'intendi din il-knisa kellha diversi affarijiet, wieħed minnhom mbagħad kien ukoll il-Kamp Nar. Li dan sar fi snin 20 u kien interessanti ħafna. Għax dan il-kamp nar ħanejdu hekk kien biex inġabar biex saru l-ġbir niftakru l-Kalkara. Qegħdin nitkellmu rigward traħal żejr li baqa' żejr dak iż-żminijiet, ġifieri xejn kbir bħala popolazzjoni, biex inġabar kienu jsiru fir interessanti f'pjazza partikolari viċin il-Knisja li għadha magħrufa kienet għadha magħrufa sa ftit ta' żminilu bħala pjazza Fwiet għalfejn. Għax kienet tsir fiera blikel tradizzjonali. Ta' din il-fira kien ikun il-fwit. Li xi ħaġa interessanti ħafna. Dak it-tip. Iktar il-qudiem imbagħad il-Knisja kif għedna l-Kamp Nar ġimbierek fl-1923, imma l-Knisja kienet ġiet ikkonsagrata fl-1921 u fl-1925 sar bħala kappillan Dun Eleazzaru Balzan. Li fi żmien mbagħad kompli tanka tieħu il-xejra iktar differenti il-parroċċa kibret ħafna iżjed il-festa wkoll dak iż-żminijiet. Irid insemmi wkoll, skużawni, irid insemmi wkoll fl-1898 twaqfet il-fratellanza ta' San Giuseppe illi twaqfet b'digrit speċjali għax l-ewwel kappillan rali f'diversi parroċċa madwar Malta kienet jimbtu diversi festi sekondarji u xtaq li huwa jwaqqaf tliet fratellanzi ta' sagrament ta' Rosario ta' San Giuseppe ma' qudin f'waħda ta' ħtitlu wieħed fratellanza ta' San Giuseppe. U għadha sallum il-ġurnata. Eżatt, li waħda ta' festalija. U fil-fatt sallum il-ġurnata għadha teżisti din il-fratellanza partikolari li fratellanza illi tħaddan dawn it-tliet fratellanzi flimkien allura b'diversi attribwiti li jistgħu jilbsu, jistgħu jagħmlu, eċetera, b'mod differenti mill-fratellanzi l-oħra. Eħe, qegħdin nhux jekk nitkellmu ġifieri wkoll qabel ma naslu għall-Knisja. Li għanna l-ġurnata li għu kolli għagħuħiel tal-arkitettura ġiviri, ġimil tal-ġebla maltija. Ma din nitkellmu użak fizz l-Ingliżi li il-Kalkara kien importanti wkoll, kienet strateġika wkoll. X'kienet l-importanza tal-Kalkara għall-Ingliżi? L-Ingliżi dejjem raw middera fil-Kalkara xi ħaġa importanti ħafna. Jiġifieri kif għedna kif raw il-Villa Bigi mal-ewwel fl-ewwel żminijiet ftit wara li ġew. Ridu jittrasformaw din il-villa fi sbtar navali. Bl-interess illi għamlu affarijiet anka innovativi ħafna. Jiġifieri din hemm minn barra li bnew id-dawriet tagħha din il-villa li kien hemm biex s'intendi jkun hemm il-wards kif suppost u l-affarijiet l-oħra interessanti li dawn jagħmluha. Biss anka bnew tip ta' lift, kot lift. Bl-idea illi meta jkun hemm vapur jew bastiment u x'inhu li jiġi b'xi feruti b'xi mord, eċetera. Dana propju jitrakka viċin hemmhekk, bid-dajsa joħduh viċin l-apertura tal-kott li ftaħt isfel net, u dana il-persuna marida, l-persuna li għandha xi ħaġa, eċetera, jittella bil-lift għal-hemm fuq għall-isptar navali. Dan minn barra anke x'inbena anke isfel, pereżempju nbnew ishom tip ta' igloos mad-dawra tal-periferiji ta' bigi isfel net fuq il-blat, li dawna nbnew dawn speċi ta' igloos u anke speċi ta' swimming pools ħanejdu hekk maqtuhin fil-blat. Bl-idea għax l-Ingliżi kien jemmnu ħafna anke b'ċertu metodu naturali illi persuna marida, persuna għandha bżonn ċertu kura, ikunu jistgħu jagħtuha lawm
fejn jidħol il-melħ, eċetera, eċetera, propju ġo dawn swing pools li kien attrezzati b'kollox għal dak iż-żminijiet, propju ħalli dawn ikun jistgħu fih. Barra minn hekk tajjeb ngħidu wkoll li kien hemm villa partikolari fil-viċinanzi hemmhekk, għadha magħrufa sal-lum il-ġurnata bħala Villa Portelli, li kienet il-villa tas-sajf ta' Ser Agostino Portelli, li dana kien ħallija lill-Imperu Ingliż. U l-Imperu Ingliż iddeċieda li din il-villa partikolari tkun ir-residenza tal-gvernatur hemmhekk fil-Kalkara. Ġara illi sintendi n-nies Kalkariżi minn Madrid spiċċaw ħbieb ma' l-Ingliżi kollha li kienu jaħdmu fl-Isptar Tobigi li kellhom ukoll ir-residenzi tagħhom hemmhekk fil-viċinanzi, kien hemm ukoll in-nies li għandhom xi qasmu ma' Villa Portelli, eċetera, eċetera. Qed insemmuż mill-Ingliżi wkoll xi ħaġa li ħafna jafu dwar il-Kalkara wkoll ma tajab insemmu hawnhekk minn barra l-famuż Forti Rikazo li nbena fi żmien il-kavallieri u ntuża anke fi żmien l-Ingliżi. Nixtieq insemmi wkoll interessanti l-famuż ċimiterju ta' wieħed miegħ. Għandna ċimiterju interessanti ħafna. Għandna ċimiterju tal-lut. Mela, mela, le, tajjeb, anzi ħansemmu, l-ħanna fuq ċimiterju ħansemmu l-Kalkara hija. Għalkemm sfortunatament sal-lum il-ġurnata m'hemmx ċimiterju tal-parroċċa. Huwa l-iktar raħal żgur li għandu ċimiterju f'Malta. Kien hemm ċimiterju partikolari li bnewh l-Ingliżi stess illum madux hemmhekk kien parti minn Bigi, minn parti sieħ minn Bigi, proprju minħabba l-fatt li kienu jitfnu lil dawk li sfortunatament kienu jitfnu eżatti hemmhekk. Hemm ċimiterju ieħor interessanti ħafna li qed ftit il fuq mill-Knisja u l-Kunvent tal-Patrijiet Kapuċċini li huwa ċimiterju tal-ewwel gwerra dinjija. Li fih hemm mitfunin diversi barranin ftit hemm Maltin u l-Maltin li hemm mitfunin għax kienu mietu fuq bastimenti li kienu parti mill-ewwel gwerra dinjija. Eżatt, għax aħna l-ewwel gwerra dinjija Malta ma ħassejniex bħala post. Imma kienu difnuhom hemmhekk, jiġifieri hemm Ġappuniżi, hemm diversi nazzjonalitijiet mitfunin hemmhekk bħala ċimiterju. Mbagħad hemm iċ-ċimiterju tal-Lut li semmejt inti tajjeb li huwa ċimiterju antikissimu. Dak qed nitkellmu għall-bidu tal-1700. Maġġ il-Knisja pratikament. Fil-fatt. Huwa ċimiterju interessanti għax hemm diversi lut mitfuna, imma dan qed nitkellmu fuq dak iż-żminijiet dak il-perjodu llum għadux intuża bħala post ta' tfin. Ma spiss jiġi l-lut jiġu jżuruh. Iva, għandu biss għandhom il-lut proprja li dejjem għexu Malta. Għandhom il-familjari tagħhom għadhom mejtin hemmhekk ġifet nitkellmu fuq ġenerazzjoni twal ta' nies, li għadna ġo fih insibu diversi anke skrizzjonijiet, jiġifieri miktubin bil-ludi, bl-ebrajk, u interessanti ħafna. U les intendi nsemmu ċimiterju bil-forsi din nsemmu ċimiterju famuż ta' wieħed miegħ. Li huwa ċimiterju illi seħ l-istorja madwaru ftit klim sempliċi kien illi fl-1832 xi ħaġa hekk. F'Malta faqset il-famuża kolera. U dil-kolera attakkat dak li kien l-isptar tax-xjuħ tal-anzjani, kien id-dar tal-anzjani, dak li kien l-ospizju magħruf fejn lum hemm pratikament il-headquarters tal-Pulizija fil-Furjana. U kif raw li kien hemm daw il-bost tax-xjuħ li kien hemm qegħdin jieħdu l-kolera ftit ftit, id-dirġenti tal-isptar iddeċidew li dawn l-anzjani li kien hemm kellhom jew ma kellhomx kolera. Abduhom kollha kemm huma u tefgħuhom kollha fil-Forti Rikazoli biex ikunu l-bot minn nies mill-qalba tan-nies. Li ma ftaħithom. Eżatti. Biex ma jmardux dak li jkun. Ġara sfortunatament jingħad li dawn uħud minnhom dew imutu fil-Forti Rikazoli s'intendi għax mitlu hemm. Kemm fil-kura mhux hekk u dan hemm xejn eżatti. U tieħed id-deċiżjoni li dawn jindifnu f'dik li hija mass grave, jiġifieri difna komuni. Propju fil-viċinanzi tal-Forti Rikazoli. U jingħad li uħud minnhom probabbilment kien għadhom anke ħajjin. Minn hemmhekk nibtet devozzjoni kbira. Devozzjoni lejn l-irwieħ ta' wieħed miegħ. Jingħad li xi nies li kienu jgħaddu minn dawk il-viċinanzi anke kienu jisimgħu l-ajjat u kienu anke jisimgħu it-talb ħireġ minn ġodi l-ħofra ngħidu hekk ta' tfin. Sar monument xkejken, b'salib fuq u eżatti sempliċi ħafna b'salib fuq u l-immaġni ta' duluri. Imma ġara mbagħad li tant bdiet tikber din id-devozzjoni ma' Malta kollha li kienu jiġu nies minn diversi postijiet hemmhekk, għalhekk kellha tinbena kappella, ġi rranġata anke il-post hemmhekk u saru anke l-bankijiet, eċetera, u dak iż-żmien kulħadd kien jagħti id-donazzjoni tiegħu biex jinxtara żejt ħalli dejjem quddiem dan il-famuż monument
dejjem ikun hemm xema tixel. Niftakarni għad niżajr li jagħmlu private ħammur f'Novembru għal wita mmieq. Eżatt. Għalkemm ġifieri ngħidu li kull ewwel tnejn tax-xahar issir isir quddiesa fid-disa' nofsa filgħodu fil-kappella ta' wita mmieq. Kull nhar ta' ħadd issir quddiesa fil-ħdaxu nofsa filgħodu wita mmieq. Imma mhux li kien li din id-devozzjoni li dejjem nħutna Maltin. Illi tant batew mhux biss batew inħabba l-mart imma wkoll anke fl-aħħar ta' ħajjithom. Spiċċaw imwarbin. Din id-devozzjoni hija naħseb ilha għandha tkun ukoll għall-qalb tal-kultura reliġjuża tagħna l-Maltin. Hemm bżonn terġa' tissaħħaħ, jiġifieri għalkemm wiċċi minn qudiem ngħid li għadhom jiġu diversi persuni minn inħawi differenti ta' Malta, iżuru wita mmieq u anke jitolbu hemmhekk. Iż-żonija sabiħa ħdej il-baħar, it-tankijiet ukoll tal-film studios. Hemmhekk għandek il-famosi film studios, eżatt, jiġifieri hija sabiħa, hija żona sabiħa wkoll biex wieħed imur. Imma qatt hemm din id-devozzjoni, jiġifieri tajjeb li wieħed jerġa' jtija naqra ħajja, naqra ruħ iktar milli għedha llum il-ġurnata ħanidu. Hemm niżmien kienet sabiħa ħafna u kienet devozzjoni importanti fil-kalendarju Malti. Qabel ma naddu s-sada xejn naħseb għall-parroċċa l-ġdida u l-Knisja tagħna l-moderna tiċnefu għall-pawża mużikali Ennio Morricone mill-film The Good, The Bad and The Ugly. Semmija ta' Radio Marijajna, Fader Brian Ġalansew, nil-għakum għal-program Hello Kellimni, miħej għandi l-Duncan Brinkat, li flimkien għedin nitkellmu dwar il-raħal sabiħ tal-Kalkara, l-studio li għamel fuq dan il-raħal sabiħ imdawwar minn pajsaċ fuq naħa għandek il-ġmil tal-bahar, ġmil tal-portijiet, u naħat tal-madwar ħafna li, imma fuq kollu xu, il-raħal jamluħ in-nies u l-karattru tal-poplu. Il-karattru koll tamlu dak li matul ismin li għaqqat il-kultura tal-postu, il-devozzjoni li San Giuseppe u l-Knisja Parrokjali. Kellimna fuq il-Knisja Parrokjali l-ewwel waħda illi waqgħet fi żmien il-gwerra, tant affarijiet sfortunatament illi ntilfu u verament ftit illi dak li salva. Ħani dwek, għaliex ftit salva apparti għarret li problem direct hit. Imma għaliex ftit salva mill-Knisja Parrokjali? Le, fil-fatt kienet direct hit. Nar l-10 ta' April 1942 fil-5 ta' flaxija,
direkt hit fuq il-Knisja Parrokjali li ġabita letteralment il-kelma jarat. Fejn fi anka ntilfet il-vara parrokjali, jiġifieri kollox intilef. Kull ma ntilifx kienu biss ftit affarijiet fosthom il-ġilandra, il-lidina kienet ħanidwek storjata ġo għal-kova, jiġifieri ġo stor ġo l-blat u bekk għax ma ġrallu xejn dan l-istor partikolari. U il-pitturi li kien hemm fil-Knisja, fosthom il-pittura titulari, dawn kienu ttieħdu għawdex għand l-isqof ta' għawdex Monsinjur Michael Gonzi. U tajjeb hawnhekk nirrimarka xi ħaġa żgħira dwar Monsinjur Michael Gonzi. Għaliex din ir-rabta wkoll jiena meta wasalt il-Kalkara l-istess bdejt niskopri din ir-rabta kemm l-isqof Gonzi kemm kellu għall-qalbu l-Kalkara. Kif bdiet l-isqof Gonzi mhux mill-Kalkara x'hekk? Minn wielet il-birgu. Iżda ta' età żgħira ħafna ġew jgħixu l-familja kollha tiegħu l-Kalkara, proprju minħabba missieru kien għaddej minn xi mart partikolari. Minn kondizzjonijiet u t-tabib kien qallu trid tmur f'ximkien fejn hemm iktar arja friska eċetera u deċidew li jiġu joqogħdu l-Kalkara. Minħabba fek nistgħu nidu li t-tfulija, żożija u kull ħaġa oħra ta' Monsinjur Gonzi saret il-Kalkara. L-ewwel qudisa tiegħu saret fil-Knisja Parrokjali tal-Kalkara fejn id-derjeġa l-ewwel darba ħuh Maestro Renzo Gonzi li għandu il-parroċċa għandha patrimonju tal-mużika. Eżatt, il-mużika kollha tal-parroċċa bl-antifona u d-disa l-kbira eċetera hija kollha miktuba minn Maestro Renzo Gonzi u l-parroċċa għandha biex tiftaħar din il-ħaġa importanti ħafna. Monsinjur Gonzi meta sar isqof t'għawdex kien jiġi jippresjedi kważi kull sena l-festa għall-qudies mod speċjali jew xi translazzjoni eċetera. Sakemm eventwali intu mbagħad sar isqof ta' Malta u baqa' jagħmilha wkoll kull sena jiġi jżur il-Kalkara. U kien iddeċieda fil-fatt fi żmien il-gwerra kien talab il-kappillan li xtaq li l-pitturi kollha jitilgħu għawdex ħalli hemmhekk żgur ma ssirhom x'ħsara. U fil-fatt imnalla kien hekk. Għax kienu l-uniċi affarijiet li ġew li għandna llum preservati mill-Knisja l-antika tagħna. Fil-fatt l-unika ħaġa li baqgħet ħanejdu l-ek sħiħa kien il-kampnar tal-Knisja l-antika imma kien ikkundannat. Ġifieri għax sintendi għala daqqa kbira wkoll u fil-fatt kellu anke jitniżlu niepen minnu kien hemm l-qampina l-kbira ta' Giulio Cauchi eċetera li llum għalmenu għadna nsibuha ngawduha fil-Knisja l-ġdida tagħna. U hawnhekk tajjeb li wieħed imbagħad jgħid li kif diġà semmejna iż-żmien ta' wara l-gwerra għall-Kalkara kien żmien ikrah. Poplu mingħajr knisja, poplu li tilef ħafna min-nies mill-poplu hemmhekk, familjari, tfal li mietu fil-gwerra, shelter partikolari li kien pratikament ħareġ il-gas kollu ġo fih u mietu n-nies hemmhekk ġo fih. Ġifieri, il-Kalkara ġarbet ħafna affarijiet minn hemmhekk. Proprju x'kienet fil-port il-kbir, għax qiegħda fil-port il-kbir u proprju minħabba li l-Ingliżi kien hemm l-isptar navali u tant affarijiet oħra li kien jagħmlu minnhom. Il-Knisja Parrokjali dak iż-żmien ġi trasferita kif diġedna l-periodu żgħir fil-Kapella ta' Salvatur sakemm imbagħad ġi trasferita l-mod iktar temporanju f'maħżen ta' dak li kien il-Malta Gasworks. Għalfejn għax flok fejn illum il-ġurnata hemm il-Knisja Parrokjali, hemmhekk kien hemm il-Malta Gasworks. Kienu jiġifieri il-Malta Gasworks kienu pratikament jipprovdu il-gas biex bih ikun hemm il-grid nazzjonali tal-elettriku ta' dak iż-żmien. U bih ikun jistgħu jixhelu t-toroq u djar, eċetera, eċetera. Ġara li Monsinjur Gonzi dak iż-żmien iddeċieda illi joffri biċ-ċart, xtara biċ-ċart din l-art tal-eżili għedna biex fuqha tinbena knisja f'post differenti minn fejn kienet il-Knisja antika fil-qalba tax-xatt tal-Kalkar. U fil-fatt din il-famuża knisja bdiet tinbena bl-ewwel ġebla tkun il-ħadd 13 Ottubru 1946 u tlestiet biss wara 6 snin. 50 snin, wara 6 snin. Kien għandna ktaf kamil, għandna knisja kbira, minn għadda il-Kalkara nisid kom tiġu. Għandna knisja kbira, kull kolonna enormi, hija knisja kbira. Iġifieri biex mhix ċajta bli tinbena fis-sitt snin. U nafu kolli għandek tgħidilna xi ħaġa oħra biex il-Kalkar iżi kollha għandhom għalfejn jiftaħru. Les intendi mela, dinha ġiet bnija fi żmien 6 snin, ġiet imbirka fis-7 ta' Settembru 1952. U sentejn wara, propju fit 12 ta' Deċembru 1954, ġiet ikkonsagrata. Ġiet kollha tħallsu. Ġiet kollha u tlestiet kollha fil-fatt. Fuq disin ta' Vincenzo Bonello u taħt ħanejdu hekk il-gwida tal-famuż inġinier Giuseppe D'Amato. Din il-Knisja u taħt ġdid. Eżatt. Imma rridu nsemmu wkoll ħidma kbira li kien għamel dak iż-żmien Dun Carmelo Xwiereb iktar tard Monsinjur Carmelo Xwiereb li kien il-kappillan ta' wara l-gwerra. Li fi żmienu bniet il-Knisja li kien imiet idejha x-xogħol u stess fejn jidħol ġebel bini u anka familjari tiegħu mill-imqabba li kienu jiġu jgħinuh
emmek ħalli timbena din barrija jgħal san immaġina fatti jgħidu ħajgħidu il-mastu ta' xolijiet kien jiġi il-ġebel u jekkem il-darba l-ġebel ma kienx ikun ta' kwalità fatenna ġebla sabiħa kien jibat il-karrettun kollox lura. Eżatt, kienet. Kienu nies, eżatt, mill imqabba li kienu nies li mdorrin fil-barrija. Il-knisa nistgħu nidu mbnita perfezzjoni, l-iskultura li hemm hija xi waħda mill-isbaħ u saru diversi affarijiet u diversi opri fiha, mod speċjali ta' skultura. Ma nistax ma nsemmix sintendi l-vara titulari preżenti. Il-vara titulari preżenti fuq disin ta' Vincenzo Bonello stess ġiet ordnata fl-1948 u waslet Malta fit-13 ta' Marzu 1949 propju minħabba l-fatt li ġiet ordnata l-Italja għand Ferdinando Stuflesser. U ġiet minn barra. Vari pal ta' San Pietro. Eżatt, dok. Dina ġiet imħallsa minn Giuseppe Avella ta' Serafin illi inqalat ilha grazzja speċjali fi żmien il-gwerra u xtaqet tagħmel din l-opra kbira. Ma żmien saru diversi opri propju. Eżatt, fil-fatt dawk kont ħansemmi. Ħafna sbieħ huma l-pulptu li semmejt inti li huwa biċċa xogħol verament sabiħ, dawn kollha saru l-Italja, Carrara, ġew l-Art tal-Maġġur, pereżempju, li wieħed kbir ħafna, il-Presbiterju li rħam li fih u ħodt minnu anke bil-vina tal-fidda. Nistgħu ngħidu insomma li ma' żmien din il-knisa ġiet arredata u għadda tiġi arredata sal-lum il-ġurnata, ġifri fi żmien 65 sena kemm ilha miftuħa. Din il-knisa l-lum il-ġurnata hija knisa mimlija Damask fil-festa, bil-linef, u għadhom isiru diversi opri fija. Għax il-poplu tal-Kalkara dejjem kien poplu biżel, poplu kawtil, imma poplu jħobb ħafna lokalità tiegħu. Grazzi ħafna kif ngħidu l-Kalkara wara ħal żarb qalb kbira, il-Kalkara li għandha futur sabiħ żgur għax qed jimmodernizza ruħu brata kbira, djar qodma li jaqgħu jitlgħu proprjetajiet ġodda, l-isparziet li qed jikber minn kulħadd, l-esplora li tiġbed ħafna nies, u żgur li jiena wkoll kuntent u proud li kun il-kappillan tiegħu anke ħalli. Grazzi ħafna ziż semmija, grazzi li kontu magħna. Jekk alla jrid niltaqgħu bħallum ġimgħa jiena Fader Brian Ġalanse, inselmilkom.